Il-counting hall fil-naxxan. L-att tal-voti għadu ma bidix. Nduru dawra, għataraw. Għanna l-Melkim, illum ħajqatina xinħiq tiġri. Jaraw, għat jaraw, lajf għadin. Lajf. Għedin għonek fil-sala tal-voti minn għal-ftit ieħor. Suppost jibda jkollna daqsxejn indikazzjonijiet kif ħajmorru dawn l-elezzjonijiet. S'issa ovvjament għadda ma jaf xejn għax rridu naraw għal-ftit. Thank you, welcome. Għedin lajf. Għedin lajf. لا ما تفايتش ما تضايقوا انا من الميكروفون Adam istersen. ترى الميكروفون احيانا كان دورة Għadha ma bdewx il-kaxxi il-kaxxi għadha ma bdewx jinfetħu imma għedin taraw fuq l-screens fuq il-monitor nfittxu xi kandidati Melkin nsibu xi kandidati għaw daħlu
Sejke, Mela ħawaf u għalissa il-live stream u nitlu naqqa tartar xin jibdew.